Għal Ramirez Xiberras, il-jum tal-iskola llum ħaxejra differenti. Sħabu tal-iskola ħejjew sorpriża minn jeddhom qabel ma s-sibt jerħila lejn Madrid biex jikkompeti fil-Junior Eurovision. Fis-sala tal-iskola sħabu tellaw spettaklu li intemm Ramirez ikkanta l-kanzunetta Stilla ċkejkla. Nafu li jafu jisfnu u jħobbu jisfnu, allura għadna issa l-dawk ngħidulhom biex jisfnu biex jaħolqu zifna ma' diska. Il-ħbib ta' Ramirez għalulna li jtħossu l-eċitament daqsu u xtaqulu kull suċċess. Il-kol qablu li se jħossu n-nuqqas tiegħu fil-klassi. Li meta fil-ħodu kif nkunu fil-klassi kulħadd ikun hemm min għadu jqumu, ikun Ramirez ikollu enerġija ta' barra minnu. Ikun jisu roadrunner jiġri kullimkien. Ġi li naraħ bis-suċċessi jew. Għax I'm proud. Diska vera sabiħa u vera nismaħħa ma niġbax nismaħħa. It-22 edizzjoni tal-Junior Eurovision Song Contest se tittella fis-16 ta' Novembru. Grazzi ħafna s-supportakom u nwedkom li ħanamel ħilti kollha.